L-aħħar stħarriġ tal-fema pubblika mill-Gazzetta Malta Today juri d-distak ta' 18% bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Skont l-istħarriġ il-Partit Laburista jgawdi il-fiduċja ta' 47.3% tal-votanti, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista jgawdi fiduċja ta' 29% tal-votanti. Id-distak huwa 5% jinqas meta mqabbel mal-istess stħarriġ li sar ix-xahar li għadda. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista rreġistra żieda żgħira fl-appoġġ mill-aħħar stħarriġ li sar. Aktar minn 17% tal-votanti li vvotaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali qalu li mhux se jivvotaw jekk issir elezzjoni, żieda ta' punt perċentwali fuq ix-xahar li għadda. Il-Partit Laburista għandu l-appoġġ f'kull faxxa tas-soċjetà bl-akbar appoġġ ikun fost dawk li għandhom il-fuq minn 51 sena. L-istess partit għandu l-appoġġ fost ir-reġjuni kollha għajr għal wieħed fuq in-naħa ta' fuq ta' pajjiżna. Intant l-istħarriġ ikejjel ukoll il-fiduċja taż-żewġ mexxejja, kważi 53% qalu li għandhom fiduċja fil-Prim Ministru Joseph Muscat, waqt li l-kap nazzjonalista Adrian Delija igawdi il-fiduċja ta' ftit anqas minn 20% tal-elettorat. Dan ifisser li d-distak bejn iż-żewġ mexxejja huwa ta' 33%. Intant, waqt li kien qed jindirizza attività politika fiż-Żejtun, il-Prim Ministru reġa' appella biex wieħed ma joqgħodx wisq fuq l-istħarriġ u saħaq li f'kull elezzjoni il-Partit Laburista dejjem ikun għat-tela.